Il-bank Nemeja li 3 snin ilu kellu l-licenzja bankarja tiegħu irtirata mill-Bank Ċentrali Ewropew minħabba bosta noqqasijiet serji, għad fadallu jagħti aktar minn 13 miljun u 200 elf euro lill-klijenti tiegħu. Il-bank kellu l-eks Prim Ministru Nazzjonalista Lorenz Gonzi fost id-diretturi tal-bank. Dan joħroġ minn rapport tal-kumpanija tal-awdituri PricewaterhouseCoopers li tqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra fil-jiem li għaddew. Il-kumpanija tal-awdituri kienet inħatret biex tamministra l-assi tal-bank flimkien ma' responsabiltajiet oħra. Fl-2016, il-Bank Ċentrali Ewropew kien laqgħa talba tal-Awtorità għas-Servizzi Finanzjari l-MFSA wara li baqa' ma' għamel l-ebda progress fuq bosta nuqqasijiet li kienu nstabu fit-tmexxija tal-bank u li kienu qajmu tħassib regolatorju serju. L-MFSA kienet żvelat li sabet nuqqasijiet serji li ġeluha tieħu azzjoni fil-konfront tal-bank. Kien għalhekk li l-Bank Nemeja li kien joffri bosta servizzi online tpoġġa taħt il-kontroll tal-kumpanija tal-awdituri PricewaterhouseCoopers. Fir-rapport jingħad li l-bank kellu 62 miljun euro f'depożiti tal-klijenti. Sena wara, l-MFSA nediet l-iskema li permezz tagħha il-klijenti bdew jingħataw parti minn flushom. Dan wara li ġie stabbilit li l-bank ma kellux flus biżejjed biex iħallas dak kollu dovut minnu. B'mod individwali, il-klijenti kienu eliġibbli għal kumpens ta' 100,000 euro. Permezz ta' din l-iskema tħallsu total ta' 35 miljun euro. Skont ir-rapport tal-kumpanija tal-awdituri, sal-aħħar ta' Ġunju li għadda, it-telf akkumulat mill-Bank Nemeja kien jammonta għal 12 miljun u 600,000 euro. U bħalissa għaddeja battalja legali biex iġu irkuprati miljuni ta' euro f'self li ma tħallasx. Fost id-diretturi tal-bank minn barra l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kien hemm ukoll Joseph F. Gżara li kien inħatar fuq kummissjoni speċjali dwar il-finanzi tal-Vatikan. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.